Matul is-sena li għaddiet Infrastructure Malta bniet mill-ġdid 106 toroq residenzjali. Dan ifisser li bħala medja saru 2 toroq fil-ġimgħa matul l-2024. Ix-xogħlijiet biex triq tinbena mill-ġdid jibdew billi jinbidlu jew jissaħħew is-sistemi ta' taħt l-art li jwasslu s-servizzi prinċipali fid-djar u fin-negozji fl-inħawi skont ma jkunu talbu l-entitajiet rispettivi li jipprovduhom. Qabel ma jsir il-wiġb diversi saffi ta' asfalt, l-Aġenzija tagħmel testijiet u ssaħħaħ il-pedamenti ta' triq kif ukoll ittejjeb il-bankini. L-għażla tat-toroq li għandhom jingħataw priorità biex jimnew mill-ġdid issir billi l-Aġenzija tikkonsulta mal-Kunsilli Lokali u entitajiet oħrajn konċernati kif ukoll tikkunsidra talbiet għall-għajnuna li jsirula mir-residenti. Issir ukoll analiżi teknika tal-istat preżenti ta' triq. Dwar ħidmet din l-Aġenzija tkellimna mal-kap eżekuttiv tagħha Steve Ellul li spjega li meta jsiru l-pjani tax-xogħlijiet f'kull lokalità din tikkonsidra wkoll li dawn ma joqtux ħażin attivitajiet f'inħawi bħalma huma l-każ tat-toroq li jinsabu f'żoni turistiċi u dawk qrib tiskejjel. Importanti ħafna li mhux biss ix-xogħol isir għax hekk hemm bżonn imma importanti ħafna li x-xogħol isir bl-inqas inkonvenjent possibbli għan-nies. Allura qegħdin naraw illi meta tinqala triq jgħaddu s-servizzi kollha li hemm bżonn ħalli triq tinqala darba u mmexxu u fl-istess ħin nikkomunikaw ħafna man-nies ukoll. Importanti għalina li nkomplu niddiskutu man-nies, nispjegaw x'ħankunu qegħdin nagħmlu, qegħdin letteralment nitkellmu bieb qabel ma jinfetħu it-toroq. Minn barra l-bini mill-ġdid ta' toroq residenzjal, Infrastructure Malta tieħu ħsieb il-manutenzjoni tat-toroq arterjali u distributorji madwar il-pajjiż. Ħafna minn dan ix-xogħol isir matul il-lejl fejn il-volontà traffiku f'dawn it-toroq ikun ħafna inqas u jgħin biex jitnaqqas kemm jista' jkun mill-inkonvenjent matul il-ġurnata. Minn barra jekk se jkompli x-xogħol li beda fl-aħħar ġimgħat fuq il-proġett kbir tal-Imsida Creek li qiegħed jitqies bħala żvilupp infrastrutturali sinifikanti għaż-żona. Dej b'ritmu tajjeb ħafna x-xogħol ġewwa l-Imsida, tħallna issa fit-tieni fażi ta' dan il-proġett propju f'dawn il-ġranet issa qegħdin naraw ukoll numru ta' toroq ġodda li qegħdin jinfetħu apposta sabiex inkomplu nwessaw ix-xogħlijiet tagħna propju ġewwa l-Imsida mhux biss però issa dalwaqt jibda x-xogħol ukoll ġewwa l-pjazza ta' Puġibba, xogħol importanti ħafna hemmhekk illi ser ikompli jgħaqad ma' xogħol li diġà sar ġewwa l-ferry ta' Puġibba, proġett marittimu hemmhekk tant importanti. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta fakkar ukoll li ħidmet l-Aġenzija jmur lil mix-xogħlijiet fuq it-toroq u tieħu ħsieb ukoll proġetti marittimi. Tali xogħlijiet ukoll se jkomplu f'din is-sena ġdida. Proġetti ta' vjal kulħadd, hemmhekk għandna bħalissa għaddejja evalwazzjoni fuq kważi 40 proposta li rċevejna mill-Kunsilli Lokali, kollha proposti sbieħ ħafna fejn jipprioritizzaw l-użu tat-toroq tagħna għal min irid jimxi, jiġri jew inkella juża ir-rota fihom. Qegħdin għaddejjin bħalissa propju bl-evalwazzjoni tagħhom proposti importanti ħafna li fl-2025 se nkunu qegħdin naraw aktar minn dawn il-proġetti illi jitwettqu propju għal ġid tan-nies tal-Maltin kollha.